Ir-ruħ tal-Partit Nazzjonalista hija ruħ ta' dak il-partit illi dejjem poġġa qabel kollox u fuq quddiem lil pajjiżna. Ismu miegħu Nazzjonalista, jiġifieri il-Partit tan-Nazzjon, il-partit li jħobb lil Malta. U allura dejjem kien dak il-partit li fid-deċiżjonijiet tiegħu dejjem poġġa l-aħjar interess ta' Malta u ta' Għawdex. Però wkoll dak il-partit li dejjem ħaħsieb anke lill-individwu, li dejjem illeġisla, li dejjem ħadem, li dejjem ippjana, li dejjem kellu direzzjoni li tannaq lill-bniedem. Klim il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grenk f'intervista li kellu ma' Xarmejn Attart, news manager ta' newsbook.com.mt, fejn qal li l-politika tal-Partit Nazzjonalista twassal biex fost l-oħrajn tkun imħarsa s-soċjetà Maltija. Mistoqsi dwar xi tfisser paġina ġdida għal pajjiżna u qal il-Partit Nazzjonalista huwa miftuħ għal kulħadd li jilqa' fih danu il-kull mill-lest iservi u li jagħti l-pajjiżu politika tas-sewwa. L-importanti mhux kemm inti tajjeb jew kemm inti ġdid biss, l-importanti wkoll li tkun nadif. Dwar is-sitwazzjoni preżenti tal-coronavirus saħaq li huwa ħażin li nassumu li nkunu fl-istess sitwazzjoni li ġabna fija Robert Abela li kieku hemmu fit-tmexxija tal-pajjiż. Diffikultà fid-domanda tiegħek taf x'inhi li qed nassumu li jien kont nagħmel l-istess żbalji li għamel Robert Abela. Li kieku jien kont Prim Ministru fil-pandemija ma kienx ikun hemm għalfejn issa nagħlqu u qegħdin niffaċċjaw dal-miżuri serji għaliex fil-mument opportun għaliex f'Diċembru kon nara li jsir screening aħjar fl-ajruport u fil-portijiet kollha. Nara illi allura ikun hemm l-aħjar deċiżjonijiet fil-mument opportun. Dwar l-użu tal-kannabis, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit qed iħejji diskussjoni ma' daw kollha konċernati għax pass bħal dan jeħtieġ konsultazzjoni matura. Tlabt li ssir din il-konsultazzjoni wiesa ma' numru ta' qdiet, ma' numru ta' esperti, ma' psikjatri, ma' tobba, ma' żgħażagħ, imma anke NGOs kemm dak li huma favur kif ukoll dak li huma kontra l-użu tal-kannabis, inkluż mal-Caritas, inkluż mal-OASI, se nitkellmu qed nitkellmu ma' kulħadd. Fuq il-prekarjat, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fejn hemm il-ħtieġa jeħtieġ li ssir investigazzjoni biex min ħaddem fil-waqt li jagħmel profitt iħallas ukoll b'mod denju lil ħaddiema tiegħu. Tajjeb illi min irid jinvesti, tajjeb li min irid jagħmel il-flus, però l-flus ma nistgħux inħalluhom isiru għaskapitu ta' min huwa batut. Bernard Grenk qal li l-Gżira Awċija hija ferm għal qalbu u għal qalb il-Partit Nazzjonalista għalhekk kontinwament qed isaħħaħ il-kuntatt mal-Awċin u qed jifhem l-isfidi li jeżistu u dim dan kollu il-Partit Nazzjonalista qed ifassal proposti sabiex in-negozji f'Għawdex ikunu jistgħu jinvestu u jikbru fl-operat. Dan fil-waqt li żgħażagħ Awċin ikollhom futur f'Għawdex stess permezz ta' opportunitajiet li javvanzaw fil-karriera tagħhom.